Il-Gvern ħabbar investiment massiġġ ta' €2.5 miljuni għal reġenerazzjoni ta' 40 blokka ta' akkomodazzjoni soċjali matul din is-sena. Konferenza tal-aħbarijiet miż-żona ta' Farsina li wkoll gawdiet minn dawra tajba. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes qal li b'dan l-aħħar investiment. Mill-bidu tal-leġislatura, il-Gvern se jkun investa madwar €12 miljun f'reġenerazzjoni ta' postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali. Qal li b'dan l-investiment se jkunu gawdew 1,760 familja. L-40 blokka li se jiġu riġenerati huma f'Santa Luċija, San Ġwan, Ħażebbuġ, Il-Birgu, Ħalluqa u Ħall-Qormi. Ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni u rinnovar se jiffukaw fuq il-faċċati, fuq is-soqfa u f'partijiet tal-komun. Aħna nkomplu għaddejjin biex anke l-proġetti li jmiss issa nilqtu mal-450 familji oħra. Investiment ta' €2.5 miljuni li minnhom ukoll ħajkun hemm diversi blokok oħra madwar il-pajjiż li ħajjiġu ġenerati u anke jkun hemm xogħol fihom li jkun qed jolqot mhux biss l-aspettattiva tan-nies imma finalment ukoll jagħti deraħja lill-pajjiżna. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid McKay saħaq li l-ambjent fejn ngħixu jaffettwa id-dinjità tal-persuna u għalhekk huwa importanti li jsir dan ix-xogħol ta' manutenzjoni. U allura l-awtorità x-xogħol tagħha ma jaqafx biss b'riġenerazzjoni ta' daw il-blokok imma wkoll li tikkollabora ma' kunsilli lokali biex issebbaħ il-komun, li tikkollabora wkoll ma' l-istess persuni sabiex huma stess jieħdu ħsieb il-parti komuni għaliex nemmnu li huwa importanti li tibni stok ġdid imma wkoll importanti li tieħu ħsieb dak li għandek.